F'dalijiet tal-kostruzzjoni, madum, banjiet, friġis, apparat elettroniku kull xorta ta' skart. Huma dawn li tapnu żbuħija tal-inwadar limiti ta' Marsa Skala, kif ma' żmien dan il-post serva ta' miżbla buħut jiddeċiedu li jarmu dak kollu li m'għandhom bżonn hemmhekk. Kien għalhekk il-Gvern ħabbar li waqqaf l-ewwel Park Naturali Nazzjonali matul din il-leġislatura u anke waqqaf kumitat ta' gwida biex iħejji x-xogħol għall-pjan tal-immaniġġjar tal-park u l-qafas ta' tmexxija. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu ingħat li l-ewwel pass biex ikun imħares dan l-ambjent naturali huwa t-tindif tal-post, kif spjega d-direttur tad-Direttorat tat-Tindif Ramon De Guara. Huwa maħsub li nneħħu madwar 400 tunnellata ta' skart wara diversi interventi li għamilna anki fix-xhur li għaddew. Ovvjament ħallna s-aktar biċċa l-ġewwa, se nkunu qegħdin naħdmu din iż-żona min-naħa ta' Marsa Skala u matul il-ġimgħa d-dieħla se nkunu qed naqbdu mit-tarf ieħor min-naħa tax-Xajra. Wieħed u ieħor se nieħdu ġimagħtejn xogħol hawnhekk. Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Joe Mizzi għalli bħalissa jinġabar materjal ta' kostruzzjoni minn grupp ta' madwar 30 ħaddiem li se jkomplu din il-ħidma fil-ġimgħat li ġejjin. Biex tkun żgurata s-sigurtà tal-post, iċ-Chairperson tal-Park Nazzjonali Nwadar Steve Borch qal li diġà tweħħlu kameras tas-sigurtà bilan li jinqabdu dawk il-persuni li jarmu l-iskart. Azzjoni oħra li ttieħdet hija monitoraġġ ta' dak li qed jiġri fil-park, fis-sens li b'CCTV cameras li huma ta' high definition u li jaħdmu lejl u nar, dawn anki jekk xi ħadd jiġi jarmi jew jittanta jarmi l-iskart fis-satra tal-lejl ħanarawh. Minħatijaw il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera qal li dan il-park huwa frott ta' liġi tal-Gvern li għandha twassal biex l-ambjent jingħata valur, titqajjem kuxjenza pubblika għall-apprezzament tal-wirt naturali u kulturali filwaqt il-pubbliku jirrikrea ruħu fil-pajsaġġi rurali ta' pajjiżna.